F'lokalità li fija madwar 890 negozju, il-Kunsill Lokali ta' Ħal Qormi ħassir tilġa li jieħu l-inizjattiva li jwaqqaf konsultazzjoni regolari ma' rappreżentanti tal-komunità kummerċjali bil-għan li titnaqqas il-burokrazija u jiżdied il-kummerċ u n-negozju lejn il-lokal. Permezz tal-Qormi Business Forum huwa ppjanat li jsir studju ekonomiku li jirrigwardja l-attivitajiet kummerċjali f'Ħal Qormi u kif ukoll fl-oqsma tradizzjonali tal-lokal li jistgħu jiġu żviluppati bħala attrazzjonijiet turistiċi. Il-forum li huwa mirat sabiex jgħin kemm lis-self-employed u n-negozji żgħar u kif ukoll in-negozji aktar rinomati huwa miftuħ għall-intrapriżi diġà eżistenti u kif ukoll dawk li għadhom ser jiftħu. Dan il-Business Forum qed jimmira wkoll li jiġu organizzati seminars b'kollaborazzjoni mal-Malta Enterprise dwar inċentivi ta' investiment u dwar il-fondi tal-Unjoni Ewropea li minnhom jistgħu jibbenefikaw dawn in-negozji. Is-Segretarju Parlamentari għall Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Edward Zammit Lewis saħaq li din l-inizjattiva hija fl-istess ħsieb tal-Gvern għal fatt li l-mira tal-Business Forum hija li pajjiżna jikseb tkabbir ekonomiku u li jilħaq lil kulħadd. U dan il-Qormi Business Forum se jkun forum platform importanti biex ikun hemm skambju ta' idejat u biex ngħinu aktar lill intrapriżi jitalmu jitteppjaw fondi u inizjattivi li qed jieħu l-Gvern biex ngħinuhom. U allura ċertament hija inizjattiva pożittiva li għandha servi bħala mudell biex lokalitajiet oħra wkoll jagħmlu l-istess. Is-Sindku ta' Ħal Qormi Rozjan Kutajjer saħqet li l-Kunsill huwa kommess li jgħin biex tinħoloq sinerġija bejn l-intrapriżi u l-Kunsill filwaqt li l-Kunsilliera l-Komunità Kummerċjali Xon Meli saħaq li l-intrapriżi għandhom jersqu aktar lejn il-Kunsill għall-għajnuna.